L-imħallef Giovanni Grixti fil-qorti kriminali ġaħat talba tal-ħelsien mill-arrest ta' Adrian Agius, magħruf aħjar bħala tal-Maksar. Agius talab għal-ħelsien mill-arrest aktar kmieni dan ix-xahar. Adrian Agius qed ikun akkużat ukoll bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkop fl-2015. Fis-sentenza tiegħu l-imħallef Grixti spjega li Agius ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li qies il-gravità tal-akkużi li qed jaffaċċja. Tul il-jum tal-erba kompla jinstema l-każ tal-allegat ħasil ta' flus u l-involva madwar 20 miljun euro. Fil-fatt tul is-seduta tal-erba ġie spjegat kif il-pulizija u l-uffiċjali ta' dwana kienu ilhom snin jinvestigaw u josservaw il-movimenti tal-allegati imputati involuti f'dan il-każ. Id-difiża tal-imputati Heshem Zayed u Essam Mohammed li qed jaffaċċjaw il-ġustizzja staqsit lill-uffiċjal ta' dwana li tela jixed waqt is-seduta minn meta skattat l-investigazzjoni f'dan il-każ. Hawnhekk ix-xut naqas milli jipprovdi d-data speċifika madankollu sostna li ilha għaddejja snin. Id-difiża quddiem il-qorti sostniet ukoll li filwaqt li hemm każ fil-konfront tal-imputati qatt m'hemmx bażi għall-akkużi ta' ħasil tal-flus fil-konfront tal-kumpaniji msemmija. Albanis ta' 30 sena ġie mwissim il-qorti biex ma jwettaqx reat ieħor fi żmien sentejn wara l-instab ħati li xejjer daqqa ta' pon fuq wiċċ sieħbu b'riżultat li kellu jagħmel il-punti. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ġie spjegat li r-raġel kien qed jixrob il-birra ma' sieħbu li jgħixu fl-appartament inkluż il-vittma. Kien hemm li l-vittma semma xi ħaġa fuq il-familja tal-akkużat b'riżultat li waqt li kien xurban taħ daqqa ta' pon u fetaħlu fuq għajnejh ix-xellugija. Il-vittma fix-xhieda tiegħu qal li ħafer lill-imputat u talab lill-pulizija biex ma jeħdux passi kontrih.